Ix-xandar, preżentatur u attur Leslie Gledwish ingħata l-aħħar tislima fil-Knisja Parrokjali ta' Santa Venera l-4 filgħodu. Gledwish mit fl-omor ta' 80 sena u tul il-karriera tiegħu iddeverta li semmija fuq xandir Malta u aktar tard ingħaqad ma' One Radio fosthom bil-programm One Country flimkien ma' Joe Bartolo. Sa nhar is-Sibt li għadda, Leslie kien għadu qiegħed jippreżenta programm fuq One Radio fejn għal bosta snin żamm il-kumpanija lill-eluf li kienu jsegwu l-programmi tiegħu. David Muscat li ħadem ma' Gledwish fl-istazzjonijiet ta' One tkellem dwar kif jiftakru. Ma' Leslie Gledwish meta kont niġi ftit qabel kien joqgħod jispjega li daqsxejn il-kanzunetti li jkun qed idoqq għax hu kien jiġi hawnhekk b'ħafna CDs, ġifieri għadu sal-ġurnata tal-lum juża s-CDs, ġifieri persuna umli ħafna illi naħseb għandna x'nitalmu minnu. Iċ-chairperson tal-istazzjonijiet One Jason Mikallef u l-kap ta' One Radio Clint Bajada kienu fost l-xieren li selmu l-memorja ta' Leslie permezz ta' kitbiet fuq il-medja soċjali. Wara li Leslie ngħata l-aħħar tislima, ħadna wkoll il-kummenti tar-romanzieru produttur tal-films Elio Lombardi li tul il-karriera tiegħu ħadem għal bosta snin ma' Leslie fosthom fuq film dwar l-ewwel qaddis Malti San George Preka. Bniedem li kien iħobb il-fotografija, iħobb l-arti u dejjem sibtu. Leslie għamel ħafna films, fosthom il-film ta' Jun George Preka. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One issellem il-memorja ta' Leslie u tagħti l-omor lil qrabatu.